Fis-sezzjoni plenarja tal-Parlament Ewropew li ltaqat it-tlieta fi Strasburgu ġie konfermat bħala President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker b'voti li ammontaw għal 422 favur, 250 kontra, 47 astensjoni u kien hemm 10 voti li kienu invalidi. Jean-Claude Juncker fid-diskors tiegħu qabel votazzjoni elenka l-prijoritajiet u l-prinċipji tiegħu għall-ħidma tal-Kummissjoni Ewropea għal 5 snin li ġejjin. Fid-diskors tiegħu Jean-Claude Juncker tkellem dwar il-prinċipju ta' dialogu soċjali anke f'deċiżjonijiet ta' żvilupp ekonomiku, il-prinċipju ta' solidarjetà fil-qasam tal-immigrazzjoni, il-prinċipju ta' sussidjarjetà u l-isfida tal-birokrazija, kif ukoll dwar it-tisħiħ tal-prinċipju tad-demokrazija u l-prinċipju ta' trasparenza fil-ħidma tal-istituzzjonijiet Ewropej. Wara l-votazzjoni dan l-istazzjon tkellem mal-MEPs nazzjonalista dwar is-sinifikat tal-għażla ta' Jean-Claude Juncker għal pajjiżna, l-Ewroparlamentari David Casa. L-ewwel nett għall-Ewropa hija l-għażla tajba u naturali naħseb li jintażel Jean-Claude Juncker. Hija tajba wkoll għal Malta minħabba l-fatt li Jean-Claude Juncker għandu konnessjonijiet tajbin ma' politiċi li ġejjin mill-Partit Nazzjonalista u t-tielet nett hija rebħa kbira għad-demokrazija fl-Ewropa. L-Ewroparlamentari Roberta Metsola. Dan kien riżultat tajjeb ħafna għal pajjiżna l-ewwel nett għaliex aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem tajna l-appoġġ sħiħ għal Jean-Claude Juncker, speċjalment għaliex kien Prim Ministru ta' pajjiż tista' tgħid l-istess daqs ta' Malta u anke għaliex huwa ħabib kbir ta' Malta. Rajnieh kif ġie fil-kampanja elettorali għall Parlament Ewropew, rajnieh kif qal li ser jimbotta l-issues li għal Malta huma importanti. L-Ewroparlamentari Teris Komodini Katija. Jekk wieħed jara wkoll l-ispeech tiegħu ġifier dak li qal fl-indirizz tiegħu lill-Parlament u anke l-linji gwida li hu ppubblika dalgħodu, wieħed jifhem kemm verament għandu jkun kandidat tajjeb li jagħmel ġid mhux biss fil-politika Ewropea, imma kif il-politika Ewropea se teffettwa wkoll l-iżvilupp f'Malta. Jean-Claude Juncker għandu 60 sena u serva bħala Prim Ministru tal-Lussemburgu għal kważi 20 sena. Juncker kien il-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li saret f'Mejju li għadda, meta l-ewwel darba l-gruppi politiċi ppreżentaw il-persuna magħżula minnhom għal din il-kariga bilan li ċittadini Ewropej ikunu esprimew l-għażla tagħhom għal din il-kariga prominenti tal-istituzzjonijiet Ewropej. Alessia Bsajla Zammit, għal Net News minn Strasburgu.